Għalik, dram mużikali li jirrakkonta l-passjoni ta' Ġesu Kristu minn lenti differenti, dram mużikali li huwa adattat għal kulħadd. Permezz ta' kanzunetti, sfin u reċtar se tkun preżentata l-istorja ta' Kristu, dram li jinvolvi grupp ta' 250 persuna li ħadmu qatih sabiex tittella rappreżentazzjoni mill-isbaħ tal-passjoni. F'din ir-rappreżentazzjoni qed jieħdu semm nies b'abiltajiet differenti u interessanti l-fatt li hemm narratur bil-lingwa tas-sinjali u allura dan huwa dram mużikali inklusiv li jista' jitgawda minn kulħadd. F'dan id-dram hemm solisti, żeffiena, atturi kif ukoll orkestra magħmula minn 65 persuna. Preżenti fl-udjenza għal dan id-dram mużikali se jkun hemm rappreżentanti mid-Dar tal-Providenza kif ukoll mill-Special Olympics. Għalik qed jittella fit-tmiem din il-ġimgħa f'Dar il-Mediterran fil-Belt Valletta. Għal dawk li jixtiequ jsegwuh dan id-dram mużikali se jixxandar ukoll fuq net television fil-perjodu tal-ġimgħa mqazza.